Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili organizza Novex 2012, eżerċizzju nazzjonali ta' emerġenza li jsir kull sena u li jinvolvi li diversi organizzazzjonijiet li huma marbuta mal-għajnuna ta' salvataġġ fosthom id-Dipartiment tas-Saħħa u l-Pulizija. Magħhom inaqdu wkoll qatt ta' volontiera li jagħtu servizz lill-komunità f'dan il-qasam. Matul dan l-eżerċizzju saret simulazzjoni ta' diversi inċidenti minn dawk relattivament żgħar sa oħrajn ta' dimensjoni akbar, sansitra traċedja, katastrofi jew kellha diżastru nazzjonali. Biex propju nittestjaw il-komunikazzjoni ta' bejnietna ukoll nittestjaw il-teknika li tintuża biex nilħqu għal prinċipali. L-ewwel nett biex nilħqu biex inkunu nistgħu nipproteġu u nsalvaw il-ħajja tan-nies. One użar simulazzjoni ta' inċident ta' traffiku bejn 4 vetturi fil-Kalkara li fuqu ġew assenjati qatt ta' uffiċjali li joffrew l-għajnuna tagħhom filwaqt li nżammet koordinazzjoni maċ-ċentru f'Takandja li serva bħala l-bażi tal-operazzjoni. Isseħħ ukoll is-servizz tal-helikopter li kompla għamel din il-messa xena mill-aktar reali u koordinata. Għall-ewwel darba dawn l-eżerċizzji saru f'postijiet u toroq pubbliċi biex impenjaw ukoll il-komunità. Il-volontarjat qed jirrappreżenta l-komunità. Il-komunità huwa importanti ħafna li tkun tista' taraf x'inhuma dawk ir-riski, taraf ukoll li dawk ir-riski jistgħu jolqtuha ħażin lill-komunità, ukoll li l-komunità tista' tgħin lill-komunità.